Li spiċċaj fit-television kombinazzjoni kbira, għaliex l-ewwel namra u għandi namra kbira ħafna kien it-teatru. U t-teatru kissir li ftit minn din il-mistija, irnexxilu għax inti tibda taħdem fi klassi ma' n-nies, trabbi l-konfidenza, mbagħad ikollok udjenza u dak it-trill ta' udjenza. Però l-ewwel rwoli tiegħek kienu non-speaking, u ġifier. Brava tal-li ħatni għalija. Għaliex peress li pereżempju fi klassi tal-iskola kont ma niftaħx ħalqi kont kwiet ħafna, bħal speċi mhux ħajkun hemm it-teacher li tieħu r-riskju li titfa' f'xi parti prinċipali, allura kont ikun jew xi rajja jew xi stilla. Daw li bihom mingħajrhom tgħaddi. Kont tkun ta' stilla. Le, veru, kienu jkunu. Selliġin il-makeup. Għali mux importanti. Nimmaġina stilla. Jew naċa, Raj, jew raj minn dan il-paspeti. Selliġin il-makeup, bro. Veru di. Imma mbagħad. Imma mbagħad. Jina konna għad fl-Erdeli u kien hemm dal-grupp ta' atturi li kienu vera attivi, kienu jitellaw produzzjoniet kważi waħda fix-xahar. U jien vera kelli kelli għax kbir li nagħmel xi ħaġa magħhom. Speaking role. Tajjeb, mhux non-speaking. Biċċa żgħira. Eżatt.